Bħala SMT l-iskola daħlet f'dan il-proġett tar-raba' u tal-5 sena billi primarjament ftehemna mal-għalliema x'għandhom ikunu l-kriterji li għandhom jingħataw lill-għalliema u lill-ġenituri u lill-istudenti bħala gwida. U allura hemmhekk ftehemna dwar x'għandhom ikunu il-parametri li fih għandu jitfassal dan il-proġett. Ħallejna l-għalliema biex naturalment jibdew dan il-proġett u mbagħad bdejna nsegwu wkoll bil-mod il-mod magħhom dwar il-fliema fażi kienu waslu dawn il-proġetti. Meta wasalna lejn Jannar u allura l-istudenti bdew jikkonkludu dawn il-proġetti għaliex aħna dawn huma parti mill-marka għal ta' nofs is-sena. Is-setjana ġranet fejn nidħlu nagħmlu show and tell. ċoe fejn l-istudenti jagħmlu show and tell tal-proġetti. U aħna kull wieħed minna, aħna qegħdin tlieta f'din l-iskola, jiena flimkien ma' żewġ assistenti, tqassamna bejnietna fi klassijiet varji, il-raba' u l-5 sena. U hemmhekk konna din nistiednu lill-istudenti jġibu il-project tagħhom, hemm minnhom tejjuna fuq DVD, hemm oħrajn tejjuna forma ta' ktieb, project book, u għamlu minn 5 minuti sa 10 minuti jitkellmu fuq dan il-proġett. Kenna l-kriterji naturalment li ħarġu anke bħala linja gwida mid-dipartiment, ma xiex għandna nagħtu il-marka, iddiskutejna mal-għalliema u totalment l-awtonomija kienet fidej l-għalliema biex toħroġ il-marka finali. Dik il-marka mbagħad ingħaqdet mal-marka tal-eżami ta' nofs is-sena. Ma parti l-marka, il-fokus tagħna vera ċittati marka fl-aħħar, ma mhux dik il-marka kienet l-importanti, kienet kif waslu biex għamlu dan il-proġett. U hemmhekk ħadna gost li naraw li t-tfal kollha fil-livelli kollha ħadu sehem fil-pass tagħhom. Ngħid il-verità u nistqar illi l-marka għoliet meta rajna li kien hemm parteċipazzjoni tal-familja kollha fil-proġett. U din konna ntambruha anke qabel meta kien hemm il-preparazzjoni. Ġifieri jekk għandek ħarġa l-imdina, jekk għandek fuq l-imdina, marka tajba ingħatata l-proġett li kien jinvolvi ritratti awtentiċi li marru l-ġenituri u l-tfal meta fl-aħħar jinsaqsuhom x'tallemt minn dal-proġett jgħidulek u x'ħadd gost b'dal-proġett jgħidulek li morna bħala familja u ħadna r-ritratti u ħadna gost nitkellmu mas-sindku u ħadna gost nitkellmu man-nies tal-lokal. Ġifieri dawk kienu l-iktar proġetti li personalment ħadd gost ħafna nisma' tfal jitkellmu dwarhom.